Senjuri għawek kif għedin taraw tibdaw koll diklija il-raba t tal-program illi għedin naraw għawek propju fil-din uh, il-klassi gold fej bin-numru 1 għanna l-Full Iron Tnejn uh, Prince in 1 bin-numru 3 Kati Sark erba' Enfantin bin-numru 5 Bragi Hindo 6 Diamandurwell bin-numru 7 Viking Stop Line 8 Melby Drake bin-numru 10 Da Vinci Cibon 10 debuttante Claire Devoe bin-numru 11 Sean Lils bin 12 DR Matrix 13 Konċerto Starawek bidu uffiċali ta' din il-Tiġri bidu tajjeb għal Prince Nielsen One pa soltu ma l-naħa ta' barati għu kol kellu l-bidu tajjeb dak li juwa Melbi Drake kumbat Eugenio Bondin per ta' Vikings top line imur fi tira t-pozizjoni l t-line ma l-naħa ta' barra Fostom Katisar kellu misju min Charles Camilleri wa Melbi Drake li għandu l-vantaċ min Katisar kelli fimkien ma Charles Camilleri ti tfa' taħt presjoni li l-dan il-leader tal l-tijġrija Prince One zom il-pocket ta' wara dar Melbi Drake jitla tajjeb fulajen zimel ta' Rodni Gat minn Viking Stop Line u dak li huwa umbat emmek il-zimel ta' Charles De Giorgio propju f'din il-fazi tal-TGI Complete Line għawek dawna il-parteċipanti fejn insibu dejjem fuq u d emmek l-dak li huwa Drake ta' Jonathan Spiteri li ta' ta baratijaw jakkumpanjaħ Kati Sark Prince in one, kifedna u il zimel li il-pokit ta' wara dar il-lider wara Humbat isib lil Vikings top line full line bla dubita ta' fil-qatta dan żimel kbir ta' Rodnigat li jżomm il-ħames pożizzjoni mannaħata ġawatijaw ġewwa tiegħu għandu l DR Matrix u waraħ il zimel Da Vinci Bond biex imbagħad ma' barra jibda attak ta' Anfantin u iż-żimel ta' Jesmar Gafal qed jipprova joqrob lider sta' tal-tiġrija kif fada l-aħħar 11 metru ta' din it-tiġrija qablu jitlaq full line jiprofa jagħmel l-istess Da Vinci Bond kanzaw l Sark, li ovvjament ilu fil-mikxuf għal ħafna ħin minn din it-tiġrija. Melbi bidrej kissa mal-naħa ta' baratijaw jara l-Full Ajen, Rodni Gatet jiprofa il-pressjoni fuq dar il-leader Prince in One, nizom il-Pace ma ta' u ma jnaqqas xejn minn dak li huwa il-ritmu tijaw din il-fazi tal-tiġrija b'da Vinci Bond u Viking Stop Line warajom emmek fil-raba u l-ħames post minn dak li huwa emmek zimel ekler de vol jiprofa javanza tlita fuq il naħata barra dan id-debuttant Daniel Debono, mbagħad għanna warajom memmek li lil Xon Lise ta' Noel Baldakino meta fuq qudiem Melbi Drake qiegħed jagħmel xi ftit ta' differenza jieħu tul vantaġġ minn Princeton One u Full Line biex bekk Jonathan Spiteri qed jidaħħal iż-żimel tiegħu waħdu fi dritta finali kif iż-żwiemel ta' wara jgħamlu jagħmlu l-aħħar tentativi tagħhom u wa Melbi Drake għek li għandu il-vantaġġ minn Full Line Princeton One u Eclair Devo Melbi Drake hawnhekk jidher Kun e rebbi għandu vantaċ tajje pa mektatul min fulajen Ekler Devo u Prinsen għan li finalment jgħala fil-raba pozizjoni rebħa sabiħa għal dan Zimel Melbi Drake li jissa u koll jgħat għawek jġri fil-klassi gold għadu ġej mittini pozizjoni fl-ħar dera tijaw fit-mintax ta' frar li għadda illum mirne jirreġistra rebħa għalih u għal Jonathan Spiteri biex bekk ovjament Dani Zimel għawek Frajtu full-ajn ma dwar stul il-vantagġ tijaw bid-debutant Ekler Devo jala fit tielet post għazzazu Daniel Debono il-raba post għal Princeton One. Jonathan, zimil li id-debutta zawstagjoni ilu kien fi klassi Premier, issa fi klassi Gold, però l-lum numru kien liktar ujħet barra mill-karotza tatlu u rajnik tamen minn kollox biex tkun zgullit murfu għoddim. Iħu għajli biex murdarba għoddim biex, l-lum kalla n-numru ukraħi mar nesċili għad t u mort għoddim, niprofa nipqa, u naraw sa fej għassal, u naslu. Fil-fat, sekkon sena il-lek, meftit wara li ir t-rej l-ġi mill-ewel fuq barra, pero mbat t-rej għal-izzali t u għallin asma baqa xis u pero l-ewel dawra ma kienġ daqsek għawija meta u jħes jara t-ġijata għabel, pero mbat t-tini dawra kienet wahda b Iwa, fem kont, għoddimu, ġi suq li għetlu li u l-baqa sal-axħar. Nifraħlek Jonathan, nifirħu kol l issidin ta' dan iż mel bidrejk li għadu kemm reġistra l-ewel rebħa tiegħu fostna. Nkomplu kol riżultat rizultat komplet għal dawk li huma Pjazzamenti fdin it-tiġrija. fit post bin-numru wieħed full iron, misju min rodnigat. fit post bin-numru 10. Ekler devo. Um, debuttant ki misjuq minn Daniel De Bono, u fir-raba post il-numru tnejn Prinsen One misjuq min Mario Farrugia. This is uh, the official result of the fourth race. Victory for horse number eight, Mel Bidreg, driven by Jonathan Spiteri. In second place, number one, Fulayan, driven by Rodney Gatt. third place for number 10 eclair devaux making his first start in malta driven by daniel de bono and in fourth place number 2 prince one driven by mario faruja